L-impjiegi li qed jiżdiedu bħalissa huma b'kundizzjonijiet bażiċi u li jaqbżu l-ftehim kollettiv. Din iċ-ċanfira waslet mis-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Joseph Buġejja, li tmexxija ta' Robert Abela u l-Gvern tiegħu matul il-konferenza tal-Labor fid-dawl tal-wedit li l-Partit Laburista dejjem għamel meta kien jgħid li fil-Gvern kellu jeqret għal kollox il-faqar u l-prekarjat. Iżda hu ċar li anke l-General Workers Union qed tirrikonoxxi kemm din il-weda sagrosanta tal-Partit Laburista 8 snin wara għadha ma nżammitx. Tajjeb li jkollna ħafna nies jaħdmu, però tajjeb li jkollna ħafna karrieri u ħafna jobs ta' kwalità paga diċenti. Għax il-mod kif qed issir issa qed jiżdiedu l-impjiegi imma l-kundizzjonijiet huma dawk bażiċi u li jaqbżu l-ftehim kollettiv. Joseph Buġejja kompla billi spjega li llum għandna sitwazzjoni fejn ħaddiema qed jiġu impjegati minn kuntrattur minflok mill-kumpanija propja biex dawn jingħataw lanqas kundizzjonijiet bażiċi. Minnaħa tiegħu David Xwireb li sa ftit ta' xurilu kien il-President tal-Kamra tal-Kummerċ qal li l-Gvern għandu jagħmel sforz li jagħti valur lil ġid komuni. Fl-istess waqt kull solt għandu jintefaq fuq viżjoni fit-tul. Ejjew nibdew f'Malta żgħira, gżira żgħira, nippruvaw nagħmlu efforts fejn nagħtu valur lil ġid komuni iktar mill-bżonnijiet individwali. Naf li diffiċli di. Anke l-Kummissarju tat-Tfal Pauline Micheli ċanfret lill gvern li qed ikaxkar saqajh din id-darba billi qalet li għadu ma sar xejn biex tkun inkorporata il-Konvenzjoni għad-drittijiet tat-tfal minkejja laqat li saru mal-membri tal-Kabinett ta' Robert Abela. Nieħu pjaċir li għamilna preżentazzjoni fuq il-Kabinett il-Ministru Falzon għena ħafna biex nkunu nistgħu nwasslu u namlu l-inkorporazzjoni tal-UNCRC, il-Konvenzjoni għad-drittijiet tat-tfal, imma s'issa għadha kif kienet qabel. Kummenti li qed juru kemm il-Gvern ta' Robert Abela qed jażel li jibqa' maqtuħ mir-realtajiet tal-familji Maltin u Għawċin.